F'dawn l-aħħar xhur il-Partit Laburista ressaq diversi każi quddiem l-Awtorità tax-Xandir dwar bilanċ u ksur ta' regolamenti min-naħa tax-Xandir nazzjonali l-PBS fejn ingħata raġun. Kien għalhekk li l-erba' filgħodu il-Partit Laburista kiteb lill-Awtorità tax-Xandir u lill-PBS biex fix-xhur li ġejjin l-istazzjon nazzjonali jimxi b'imparzjalità. Ktibna biex b'mod proattiv nitolbu lill-Awtorità tax-Xandir u anke lil min qed imexxi x-Xandir tal-Istat biex fil-żmien li ġejjin, fix-xhur li ġejjin, meta aktar ma jmur aktar qegħdin noqorbu lejn l-elezzjoni ġenerali, ix-Xandir tal-Istat ikun ta' eżempju ta' Xandir fejn jidħlu programmi ta' aħbarijiet ġrajd kurrenti u diskussjonijiet ikun eżempju ta' Xandir bilanċat. Fuq perjodu ta' 3 snin, Lawrence Gonzi der kważi 500 darba fuq l-aħbarijiet tal-PBS, filwaqt li Joseph Muscat der 265 darba. Dan filwaqt li l-Ministri, Segretarji Parlamentari u Assistenti Parlamentari deru b'kollox 5 darbit iktar milli deru l-membri tal-Grupp Parlamentari Laburista. Gino Cauchi qal li dan juri bilanċ ċar fil-konfront tal-Partit Laburista u dan meta l-prassi ġurnalistika supposti li jiġu preżentati iż-żewġ naħat tal-munita. Il-Kelliem Laburista temm billi appella lill-Awtorità tax-Xandir biex tkun proattiva u bħala regolatur tara li x-Xandir ikun wieħed bilanċjat u mhux toqgħod tistenna li jidħol il-ment biex tieħu azzjoni. Il-Partit Laburista jagħmel dan biex il-PBS ikun verament jispira fiducja f'min qed isegwih.